Fassoltu f'dawn il-ħinijiet jiena ta' novella nsellmilkom u nagħtikom merħba għal edizzjoni oħra tal-programm Hekk Naħsibha Jien, programm fejn ta' kull ġimgħa niddiskutu diversi suġġetti li joqtuna mill-qrib dejjem lil hinn mill-politika biex flimkien mal-mistiednin tiegħi u anke magħkom is-semmija niddiskutu dawn is-suġġetti illi xi kultant mhux dejjem jogħġbuna kif huwa is-suġġett tal-lum, forsi anke għal xi ħud min ra anki l-mezzi soċjali, illum iddeċidejna nitkellmu dwar ir-ritwal tal-funerali, nafu li l-ħajja hija li u ħadd ma jista' jaħrab il-mewt u għal daqstant tajjeb illi anke nitkellmu fl-isfond anke tal-aħħar jiem fejn rajna li kien hemm persuni Maltin illi wkoll kien ħaqhom ikollhom funeral dinjitus minkejja l-fatt illi ħadd ma mara lihom għal fatt li dawn ma kellhom il-ħadd aktar illi jiġi minnhom jew inkella ħadd ma kien jaf bihom wara li mietu. Miegħi fi-studio bi pjaċir għandi 3 protagonisti, għandi lil Dorita Mifsud li hija membru tal-familja li responsabbli mill-kummissjonati tal-funerali, tieħu ħsieb il-funerali, għandi l-Dr. Matthew Aġus li huwa notar, li ħanaraw anke mill-aspett notarili u legali ta' fejn tidħol il-funerali u anke drittijiet fejn tidħol it-testament u l-obbligi li għandhom jagħmlu l-werrieta fejn ikun hemm tfin imniżżel jew nkella funeral imniżżel fit-testament, kif ukoll għandi l-imam tal-komunità Aħmadija Musulmana Lajk Ahmed Atif. Grazzi tal-li qegħdin miegħi dal-għodu ssibt naf li kollha tkunu mħabbtin fil-fatti protagonisti li jkunu mistednin dejjem jgħidu li rnexxilek iġibna l-lavori għas-sibt nkunu rridu ħalina, imma grazzi li ta' qegħdin miegħi. Grazzi tal-istedina. Grazzi. Intom is-semija nixtieq li tipparteċipaw magħna speċjalment anke dwar il-tradizzjonijiet li kellna fejn jidħol il-funeral kif kien ikun iċċelebrat matul is-snin anke bħala fejn jidħol il-vistu anke l-bis li konna mmorru bih fil-Knisja, il-proċedura li kienet issir meta dak li jkun anke kien imut id-dar, eccetera, eccetera. Il-numru ta' telefon stana 21-230-101 u nfakkarkom ukoll nkunu konċiżi ħalli nagħtu anke spazji lil kulħadd. Mela, wara dik l-introduzzjoni qasira xtaqt nibda biex nispjega ftit illi minn dak l-esperjenza li kelli inti abbati meta kont tfal u hawnhekk issa anke Dorita forsi anke tidħol biex forsi anke titwistja naqra tikkoreġini ftit kif qed jinbidlu il-proċeduri tal-funerali f'pajjiżna. Jiena niftakar meta kont żgħir abbati qed nitkellmu madwar 50 sena ilu, skużawni. Kont niftakar illi meta kien ikun hemm mewt, u speċjalment meta l-persuna tmut id-dar, kien ikun hemm proċess partikolari. L-ewwel nett nixtieq nieħu spunt minn dan illi ma naħsibx kienet idea tajba li aħna l-abbatini żgħar ta' 7 snin, 8 snin tmur il-funeral, tmur fid-dar ta' dak li miet u flimkien mal-qassis tibda l-proċess tal-funeral. Meta kien imut id-dar, niftakar li konna mmorru d-dar mal-qassis u jekk ma jkunux għaddew 24 sija issir il-qudiesa u mbagħad konna mmorru nuħduh f'kamra oħra, kamra mortwali fiċ-ċimiteri rispettivi. Spjegana naqra anke mill-istorja kif din il-proċess inbidel tal-funerali. Qabel kienu jmutu d-dar. Ma kienx jaw ħafna jmutu l-isptar. U meta kien iridu jgħaddu 24 hours. 24 sija bil-liġi tas-sanità. U għada. U meta jsir il-funeral kienu għadhom ma għaddew xi 24 hours jaħduhom fil-kamra tal-mejtin taċ-ċimiterju. Mbagħad l-għada filgħodu kienet tkun issir id-difna. Naġġew morru l-abbatini mal-qassis u toqgħod u jiftħu t-tabut, Ma inti tkun tfal u jerġa' jiftħu l-tabut quddiemek. Hekk kienet il-proċedura le? Il-familjari kienu jerġgħu jiġu għad difna. Naħseb. Niftakar xi ħaġa għandi idea żgħira. Illum x'inhu jiġri? Ġifieri jekk imut id-dar, kif in il-proċedura? Illum jekk imut id-dar, il-biċċa kbira jieħduhom il-kamra tal-mejtin, l-isptar. Ta' Mater Dei. Imma qatt minn qod juri x-xewqa li jħalluhom id-dar. Ġifieri il-sanità tħallik id-dar. Imma hemm xi proċedura x'dak imut. Le, la joħroġ iċ-ċertifikat. Tal-mewt. Tal-mewt mingħand it-tabib. Tista' tħallih id-dar, tista' tuża toħdu l-isptar. Imma wans li ħallejni ix-xewqa tal-bniedem. Issa naraw ma' notar xi konna miktub fil-funeral isir jibda minn hekk. Imma wans li ħallejtu d-dar u da probabbilment kellu numru ta' mediċini, irid isir xi proċess. Wieħed eżatt. Nġibu wieħed mill-kamra tal-mejtin li jieħu ħsieb il-kamra tal-mejtin jibbalz magħhom, jilbishom. Kollox jiġifieri dak il-proċedura bħalma ssir l-isptar. Imma minflok qiegħed
il-kamra tal-mejtin tal-isptar hija ġodaru. Ġifieri da servizz jingħata u kull parti jieħu ħsieb il-kummissjonat. Kollox aħna naqalgħu kollox aħna tal-funerali jieħu ħsieb. Jieħu ħsieb kollox hu. U mbagħad il-funerali jibda mid-dar. Niġu nieħdu t-tebut id-dar, mbagħad norganizzaw il-funeral minn hemm. Minflok mill-isptar nieħdu mid-dar għall-knisja u mill-knisja mbagħad taċ-ċimiterju jew kremazzjoni. Issa niġu għalija wkoll. Ħandu naqra fuq hekk nutar. Mela, ovvjament intom magħrufa għal żewġ affarijiet. One, biex tiġu anke tagħmlu it-testament, ħanibda minn hemm. F'mument li persuna xtajt il-liġi. Libt fuq il-ħajja mill-inti, timur ftit qabel il-mewt. Ftit imaxx inti ovvjament tkun ħaj biex tagħmel testament, mhux hekk nutar. Ħalli intu għadaq xejn bixra umoristika wkoll, ħalli ma nħallu daqshekk serjes dalodu ma tantx taħtilkom labti. Imma qabel meta jsir it-testament tajjeb, ġieli jkun hemm ċirkustanzi ta' malajr, ġifieri inti ġieli il-persuna tkun trid li jsir testament mill-ewwel. Mingħajr ma ħanidħol għal mument ta' il-persuna tkun mentalment sana. Ħanħallija issa fil-ġem. Ikun hemm testamenti fej jiktbu r-ritwal tal-funeral? Qabel ma wieġeb il-mistoqsija tiegħek rigward it-testament meta xi ħadd jitlob lin-notar jagħmel testament, tajjeb li ngħidu li liġi l-notar tobbligah li jrid jagħmlu t-testament. Anytime. Fieri jekk xi ħadd jitlob li jagħmel testament tobbligah fil-kapitlu 55 tal-Liġi ta' Malta issemmi li l-notar huwa obbligat jagħmel testament. Kwalinkwe ħin, fieri bil-lejl, binar. Imma mbagħad tittara l-każ xi jkun, fieri jekk tmur inti l-isptar. Ovvjament good practice titlob ċertifikat mediku biex tara ta' psikjatra biex tara is-saħħa mentali tal-pazjent għax ovvjament aħna maħniex intiżi biex naraw. Għalkemm m'intix obbligat bil-liġi, le? M'intix obbligat. Imma huwa fid-dmir tan-notar. Naħseb huwa fid-dmir. Għal kulħadd. ċertu ċirkostanzi ngħidu ċertu żminijiet ta' ċertu nies fejn jkunu l-isptar. Allura nibdew minn dak il-punt, minn punt ta' tluq. Issa rigward il-mistoqsija tiegħek. Li ispeċisma mela jista' jkun hemm miktub fit-testament ir-ritwal il-proċedura x'tip ta' funeral nixtieq jien. Di kienet komuna ħafna fil-passat, jiġifieri qabel kienu jsemmu eżempju li jixtiequ li għall-funeral tagħhom kien hemm qudies Gregorjana ta' xahar eżempju li tkun kantata mill-Knisja. U għada mhux qed ngħid li m'għadix imma naħseb anzjani. Eżatt, naqset. Ovvjament, diment li miktuba l-eredi jekk hemm xi ħadd li jixtieq irdu jonoraw dak il-liġi tikkontempla. it-testament huwa b'saħħtu minnu nnifsu, fieri jekk hemm xi ħadd mill-eredi li jixtieq li jonorah, jista' jitlob l-eredi l-oħra li isma' talija ħallitek, irridu nagħmlu hekk. Jekk l-eredi kollha ma jkollhomx interess jagħmlu dak li xtaqet il-mejta jew il-mejjed u ma ssirx. U fil-verità tista' ssir bejniethom li ma jagħmluhiex għax jgħidu m'għandix fejn nagħmluha. Ġifieri ma jkunux qed jiksru l-liġi hekk. Qed imorru kontra xewqat tat-testatriċi jew testatur li tagħmel testament. Imma jekk kemm xi ħadd li jixtieq jimxi fuq dak l-artiklu jista' jobbliga l-oħrajn irridu nagħmlu dan il-pass biex wettqu x-xewqa ta' min ħalli tat-testament. Ħaniġi aktar tard dwar mbagħad il-punt kif jitlaq it-testament mill-mewt. Għatif, intom bħala komunità Musulmana, ikolkom miktub kif il-mejjed qabel ma miet xtaq, jew intom bil-fors timxu mar-ritwali Musulmani biex jisir id-difna, kif in il-proċedura? Levellet nirringrazzjak għall-istedina tiegħek u suġġett huwa importanti għax kif diġà qed sewa qed inti li ħadd ma jista' jaħrab mill-mewt. Ħadd ma jixtri għall-mewt. Ma jixtrix imma ħadd ma jista' jaħreb. Din hija realtà li kull bniedem għandu jiffaċċja fl-aħħar ta' ħajtu. Għalhekk il-fundatur tal-Komunità Aħmadija jgħid li il-bniedem għandu dejjem iżomm f'moħħu il-mewt. Għax meta il-bniedem jiftakkar u jżomm f'moħħu il-mewt, ħafna affarijiet tiegħu jsiru aħjar. Meta ninsju il-futur tagħna, il-bniedem imbagħad jagħmel xi jagħmel għax ma jagħtix każ, għax jinsa
li la darba għandu biex jitla minn din id-dinja u jimbagħad iwieġeb għal xogħlu. Fil-Iżlam il-Musulmani aħna ħafna drabi inżommu ir-ritwali Iżlamiċi għal funeral tal-persuna, imma jekk il-liġi ta' pajjiż titlob għal xi ħaġa partikolari, allura aħna obbligi biex nobdu din il-liġi. Imma jekk liġi jagħti permess li il-Musulmani jistgħu jiddifnu u jagħmlu funeral kif jixtiju huma skont ir-ritwali tagħhom, allura jinżommu ir-ritwali Iżlamiċi. Fil-Iżlam jekk nispjega li ftit meta il-persuna imut anke inżommu id-dar. Imma fil-pajjiżi Iżlamiċi il-persuna mejta tibqa il-ġisem tiegħu tibqa fid-dar. Imma jekk il-liġi tal-pajjiż tajt b'mod ieħor, pereżempju jinħasseb Ġermanja u l-Ingilterra ma jħallux il-persuna mejta biex jibqa' fid-dar, allura għandu biex imur fil-mortarju. Għax dawk għandhom il-funeral services, għandhom iċ-ċentru wkoll tista' taħodhom f'dawk li għaw Malta m'għandniex li jkollok post partikolari fejn bad tagħmel riċiviment issa niġu għalih aktar tard kif qed isiru barra minn Malta. U hemm għandna biex nobdu il-liġi. Imma jekk il-liġi ma tajx xi ħaġa, allura inżommu meta l-persuna imut, nagħtu il-ħasil, naħslu, imbagħad nagħtu ħwejjeġ għandu jkun trab mhux meħuta u għandha jkun trab abjad kollox u imbagħad nirrepjaw kif nirrepjaw xi ħaġa, il-persuna għandu jkun fi dik il-libsa bajda mingħajr mhux meħuta. Mingħajr tebut. Lef, imbagħad nżommu fit-tebut. Imma dak fi xi pajjiżi Musulmani ma jużawx il-tebut għax mhux kulħadd jilħa biex jixtri u xi drabi anke ma nużawx. Illum il-ġurnata, pereżempju jekk xi ħadd imut f'Malta, żgur hemm għandu jkun tabut għax dik ir-ritwal tal-pajjiż u pajjiż naħseb il-liġi wkoll titlob għal xi biex il-bniedem għandu il-persuna mejta għandha tkun fit-tabut. Imma jekk liġi ma titlobx ħafna pajjiżi Islamiċi il-persuna mejta ma nżommux fit-tabut imma fil-normali fu xi ħaġa imbagħad indifnuha u anke id-difna għandha tkun kemm jista' jkun malajr għax il-persuna il-qadis profeta Muhammad qal li huwa aħjar li ndifnu persuna mejta kemm jista' jkun malajr sabiex raġuni hija sakemm il-persuna tibqa' quddiem il-araba u l-eżiż jibqgħu finiket. Allura kemm jista' jkun noqsru il-dik it-tbatija tagħhom. It-tul, però jgħaddu 24 sija dejjem. Le, jekk il-pajjiż jippermetti qabel titfruħ qabel. Iva, jekk liġi ma titlobx, allura aħna nagħmlu pereżempju jekk il-bniedem imut filgħodu sal-għexija nagħmlu funeral. Alla vori ma dewx 24 sija. Le, għax jekk liġi ma titlobx, allura m'hemmx bżonn, għalhekk kemm jista' jkun malajr. Imma skużani waqaftek din daħlet għax jgħidu illi kien hemm min kellu sintomi kollha jidher li huwa mejjed hawn Malta u mbagħad isur raġa' għam jew whatever jew nkella. Ġieli hawn min jgħidlek ma nafx kemm verek u jirse jew ġieli sabu jgħidu fil-qabar nies li kienu għamu jew whatever u sabuhom kronċjat kemm xi darba lura fis-snin. Dawk eċċezzjoni hemm isiru kull imkien imma ir-regoli ma nagħmlux fuq exceptions, regoli huma normali. Imma saraħtilna moħħna li hawn Malta qabel 24 sija żgurx il-liġi jekk jiġi titlubak għandna obbligi li timxi mal-liġi tal-pajjiż. Ħana naqra fuq Dorita. Jiena sam għamil żmien qasiret ngħaddim fejn ċimiterju. Mhux dil-ġimgħa l-oħra mod nippassiġġa naqra mill-satejn dur fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. U vera you come to terms with reality, ġifieri tibda tirrealizza kemm il-ħajja ma tixittiha importanza żejjed. Fakkar naftit naqra naf li nagħnu tiegħek kien ukoll fi żmien bil-karozzinek tal-mejtim dik ir-rixa s-sewda li qed narawhom ukoll dal-aħħar hawn min qisu jitħajjar ukoll. Minnu delettan. Il-proċedura illum hekk kif inhi llum
wieħed x'għandu jagħmel eżattament b'mod qasir meta xi ħadd kellu esperjenza tal-mewt fil-familja. Min fejn irridu nibdew? Mela. Meta jmutlok xi ħadd fil-familja dejjem speċi meta jmut id-dar, meta jmut l-isptar, ħanibdew minn hekk. Iċempelhom patil tal-funerali dak il-ħin. Mhux dak il-ħin, jieħdu t-temp tagħhom. U minn hemm mbagħad aħna nintaqgħu magħhom. Interessanti. Eħen, tuħu l-ħin. Ekku. Inti mhux ġast qatt mur għall-funeral biex tiftijem fuq ix-xogħol. U fil-mument għax din oħra tidkolkom naqra ċerta empatija ġda. Eżatt. F'mument sensittiv ħafna. Tismagħhom, titkun viċin tagħhom. Ġieli nikbu magħhom. Bla dubju iktar meta jkunu żgħar, speċjalment taħseb wara. Kulħadd ikun imweġġa. Uman. Bluġieħ li jkunu għaddew il-raba tagħhom. Allura tismagħhom kollox. U mbagħad minn hemm nibdew proċedura xi jixtiequ jintaqgħu il-familjari l-biċċa kbira ta' u mbagħad nibdew niftehmu magħhom xi jixtiequ rigward il-funeral. Nibdew bil-partikolar x'ismu il-mejjed jew il-mejta. Xi jixtiequ l-ewwel ma nibdew fejn ħajsir il-quddies fejn jixtiequ l-Knisja għax mhux dejjem kunu jippreferu l-Knisja fejn kien joqgħod. Dik iva, ħafna drabi ġieli ssir anke minn fejn kien ir-raħal oriġinali. Eżatt, minn fejn twielet, ġieli jkunu jridu jew fejn kien jixtieq imur kien iħobb imur jisma' l-quddies. Ekku. Dik ma tagħmilx differenza, fejn jixtieq. Dejjem ovvjament jekk il-Knisja partikolari kollha l-ħin. Eżatt. Mhux xi funerali ieħor Mhux hekk dejjem. Għax ġieli smajna 3 darbit il-qampina tal-mejtin tal-qormi San Bastjan tismaħħa tgħid mela kien hawn xi tliet allura xulxin. Tiġi ħabta hekk, multu kollha f'daqqa. Mbagħad nibdew niftehmu xi rikjedi xi jridu. Norhom it-tabuċ tipi ta' twiebet, santi, norhom il-fjuri kif jixtiequhom. Okay. Mużika xi jixtiequ jew inkella jekk ma ntuhom l-obbligu jekk ma jgħandhom xi ħadd jaqla' huma. Okay. Semmit il-mużika ħan li nkun daqsxejn hekk imqareb. Qed tidħol daqsxejn stil ġdid ta' mużika u fis-sens illi għaw min jażel illi f'parti tal-qudisa tal-funeral idoqqu xi mużika differenti. Dik xewqa ta' min tkun tal-mejti u tal-qraba ħafna drabi. Naħseb tal-familja. Naħseb iktar tal-familja ġieri. Imma dejjem iridu jieħdu pari mill-qassis. Għax mhux kol mill-arċipriet jew kappillan. Jixtieq hawn min ikun irid idoq diski tal-Knisja. Bil-fors. Dejjem ngħidulhom ħudu parir mingħand il-qassis. Jina ġili insertajt funerali. Idoqqu xi diski u għaw minn. Għax forsi tkun diska mbagħad ikollhom xi diska partikolari li ma tmux għal waqt il-funeral. U mbagħad nagħmlu l-speakers barra fejn il-bib tal-Knisja u hemmhekk il-biċċa kbira ħalluk. U qed tidħol dijek ta' spiss illi. Iva, pereżempju milux kelli wieħed għannej. Daqqewlu lana. Qabel ma poġġejnih fil-karozza tal-mejtin. Għadu fuq it-suntir idoqqulu ftit għanja. Diski li kienu jħobbu. Eżempju. Jiena riċentament rajt. Forsi rajtu wkoll. In-nijiet. Tal-festi. Ekku, żgur riċentament għaddejna wieħed fejn da l-innu tal-qaddis partikolari. Li rajt ħaġa li bqajt impressjonat. Da kien hemm persuna li kienet taf li ħatmut barra minn Malta, ta' ġifri tellaw vera ħadd pjaċir bija. U da rekordja lilu nnifsu qabel ma miet. Illi waqt li qed inizluh fit-tabut qed ittektek uħorġuni minn hawn kemm hawn dlam u waqt id-difna tiegħu. Għamlu dik ix-xejn. Bdew to play kif tajt bil-Malti jew bdew doqqu l-vuċi ta' dan il-mejjed. U fl-istess kien iżlet bis-sima hawn min jieħodha b'serjetà kbira, jiġifieri niftakru kienu jġibu l-bekkejja, fi żmien kienu jġibu it-tfal tal-istituti, msieken joħorġu għall-funerali jew Malta, jiġifieri kulħadd bl-iswed illum għaddiju iswed, illum jew bil-kulur jew bl-abjad, eċetera. Illum ċelebrazzjoni m'għadux funeral. Jiena niftakarni il-mużika tal-funerali, id-dieqa, niftakar song partikolari ħanajda. Il-mulej u d-dawlu salvazzjoni. Iktar ma tkun depressed, iktar ikomplu, għalmenu tidħol il-knisja u tisma' l-Ave Marija dejjem mod ieħor. Speċjalment ta' Gunoj jew nkella xi Ave Marija oħra. Kif inbidelu? Kompli ħalli ma għax jiena minn ħaġa l-oħra. Orrejt. Torihom il-fjuri, x'tipi ta' fjuri, kont qed ngħidlek il-karozzi tal-mejtin illum. Hemm għażla għandek għażla. Għandna l-għażla x'issa għandna l-ġodda,
Issa bil-Mercedes u għalina aħna. Ma tkun qatt tirkeb il-Mercedes u tirkeb għal dakinhar jew il-Jaguar. Ili 19 years. Mejju li ġeħna 19 years insuq il-karozzi tal-mejtin. Issa nammirak. Kont l-ewwel mara. Nammirak għaliex jiena kan ħares lejn il-karozza niddejja tal-mejtin naħseb wara. Missieri ġabu. Kien pionier missierek u fil-film. Missieri dejjem dax-xogħol. Kien in-nannu Ekku. Missieri meta kien żgħir dejjem jaħdem dax-xogħol. Niftakru. Jien meta kelli 13 sena kont imur ma' missieri wara fil-iskola. Moħħi dejjem. Il-funerali. Ejwa, dejjem kelli dik. X'gosti għandek? Ma ġiddem meda. Dejjem indur ma' missieri mur il-garax miegħu dak ismi kien jagħmel it-twiebet ta' Malta. Kont noqgħod ħdejh. Kien jaħdem hu? Ejju qabel. Kien jaħdem hu. Sallum nimportawhom minn barra. Okej, ara. Għas kont taf li nħadmu Malta jiena. Jekk imur tal-familja dejjem imur miegħu. Jekk imur jagħmel il-qadi rigward il-funerali. Allura tiġi trawim sew fih. Eżatt. Mbagħad fit-2006 ħareġ il-karozzi tal-mejtin il-ġodda l-Mercedes dak iż-żmien kellna l-griżi u s-suwed u minn hemm bdejt l-ewwel insuq. Kont l-ewwel mara. Imma bdejt il-funerali wkoll u tarak fil-funerali naqblu li almenu tagħmilek naqra pożittiv tara persuna bħalek għax babbli u speċi. Issa llum għandna wkoll il-Jaguar, ġibna l-Jaguar l-abjad u l-gris. U dik turom tip ta' karozzi li hemm kollox. U anke l-abjad m'hemmx anzjani jew żgħar, għax l-abjad iktar jitu magħruf għaż-żgħir, illum anke anzjani. Qabel ma naraw il-ħlasijiet tan-notar dak imbagħad titkellmu fuqhom iktar tard. Da bħal tiġ għandek il-prezzijiet, kif huma l-prezzijiet tal-funerali? Se jkollok funeral eċċezzjonali, se jkollok funeral. Skont x'tordna, għax inti funeral tirrikjedi santi, fjuri, mużika, il-karozza tal-mejtin, it-tabut. Jekk iridux il-karozzi tal-familja. Mażgur. Inġili ċimiterju bil-flus. Illum. Wkoll biex tifhem bil-flus. Mela hija. Illum iċ-ċimiterju sar tal-dollar taġi fidej il-privat, allura titħallas. Titfnu fir-raħal titħallas ukoll. Tal-irħula, kollox bil-flus, knisja, kollox irrigjedi bil-flus. Skont x'tażel, dejjem x'tkun x'tażel. Tinara extreme, bieħed wieħor xi prezzijiet żgħar extreme. Dejjem jiġi kisu mal-2000. 2000 u tkollok funerali diċenti. Eżatt. Dejjem tidhom 2000. Mhux gravi laqqas. Hemm iktar. Għax inti mbagħad skont x'tagħmel u mhux kulħadd l-istess. Pereżempju aħna ix-xogħol tagħna twiebet inġibuha maħna minn barra. Karozzi tagħna, allura. Meta tqabbad il-ċaħat ħajħu il-kummissjoni, il-commission. Issa tixtieq tgħid xi ħaġa nuta. Tajjeb li ngħidu li il-funeral u l-ispejjeż tal-funeral imniżlin fil-liġi li wieħed jista' jiġbed il-flus minn tal-mejjed mill-ewwel. Qabel ma jinfetaħ it-testament. U l-ħsieb huwa biex kien hemm funeral diċenti u jekk m'hemmx flejjes ma jdumux jew inkella. Tajba. Il-liġi tgħid li l-funeral jista' jitħallas mill-flus tal-bank jinfriża kollox. Bil-bank jista' joħorġu l-flus tal-funeral. Against the receipt. Il-ċertifikat tal-mewt. Mela mal-konti tipprovdilhom iċ-ċertifikat. Imma mhux uffiċjali. Tal-Knisja. Eżatt, għax l-uffiċjali. Biduma joħroġ. Le, m'għodix il-ċertifikat tal-Knisja. Issa le. Issa nipprovdulhom aħna meta t-tabib lest iċ-ċertifikat. Dak kien għadda minn is-sanità. ċertifikat tal-mewt. Eżatt. Joħroġ tas-sanità. Aħna nagħmluhom il-kopji, iċ-ċertifikat tat-tabib u dak tal-berja li jkun jista' jindifen, jkun ħareġ minn tas-sanità. U bihom imorru l-ewwel imorru jagħmlu l-qadi bl-ID card u social service biex iwaffqu l-pensjoni u hekk. U mbagħad bihom inti nagħtuhom ċertifikati oħra bħalhom u jmorru l-bank bihom. Biex kunu jistgħu nagħmluhom kollox mal-kont immexxuhom pass pass x'għandhom imma dak kollox wara l-funeral. Għatif intom bħala spejjeż tal-funeral huma wkoll hekk b'xi mod f'dan ambitu. Aħna nemmnu li meta il-persuna tħalli hemm diġà telfa kbira għall-familja. U m'għandux ikun spejjeż jew peace fuq il-familja għax diġà fin-niket. Fil-Iżlam aħke meta il-persuna tmut in-nies ġirien jew il-komunità jew araba għal 3 ġranet saħa anke jipprovdu l-ikel għalihom. Jiġifieri f'dawk il-mumenti m'għandhom l-ebda spejjeż. Anke l-ikel jiġi provdut minn ġirien, minn araba, minn ħabib, mill-komunità
U ek nżommu dik ritwal anke f'Malta, per eżempju, jekk xi ħadd imut fil-komunità tagħna, jien u mara insajru ħafna drabi għalihom jekk mhux għal 3 ġranet għall-inqas għall-ġurnata jew għall-jumejn. U nagħmlu sabiex dawk ritwali jibqgħu hemm. Spejjeż ma jkunux, anke il-trab tal-mejtin huma nagħtuhom bixejn. Anke in-nies iġibu, issa ma nitkellimx dwar Malta, Malta hemm għandna biex bal nieħdu servizzi. Imma jien nitkellem bħala l-Iżlam ġenerali. U hemm in-nies jekk il-persuna li tmut għandha biex nieħdu il-bod, in-nies il-ġirien, il-komunità huma jġibu l-karozzi u l-affarijiet tagħhom u anke qraba għax huma dejjem iħossu ħafna diffiċli u ma nħallhomx biex huma isuqu sabiex nagħtuhom faraġ, nagħtuhom serħan ta' moħħ u ngħidlhom li aħna magħkom f'dawn il-momenti diffiċli. Għax dak huwa li meta jew ukoll riċerka u jien nemmen bħala il-persuna li nemmen fir-reliġjon li meta il-persuna huwa fin-nikket, jekk nagħtuh serħan ta' moħħ, jekk inkunu miegħu madwaru f'dawk il-momenti, il-problema jew dik kif iħoss qed tonqos ħafna malajr u l-bniedem jerġa' lura f'ħajtu fil-eqser żmien possibbli. Imma jekk hemm għandhom ħafna spejjeż u ma wkoll jasbu minn fejn, kif, duk, fimt, hemm ħafna affarijiet. Għalhekk l-Iżlam jgħid li meta hemm isir xi ħaġa il-persuna tmut, in-nies ta' madwarhom għandhom biex jagħmlu minn kollox kemm jifilħu biex jagħtu serħan ta' moħħ lil dik il-familja. Ħana ħaġa umoristika ma fl-istess ħin inkwetanti. Xi kultant inkunu nafu li meta ma ġembin llum. Ġifieri din oħra tkun ilek ma tarax 3-4 u tgħidilhom dak mi ġed difnuh. Jifieri hija realtà, issa qed noħodha ta' din bil-ħajja maġla, li qas inkunu nafu l-ġirienek għadhomx ħajjin jew le. Jew nkella għar minn hekk nindunaw bir-riħa. Mhix ewwel darba f'Malta indunaw illi ċerti nies mietu u ndunaw wara xi desetijiem wara ndunaw imħabba l-offensive order li kien hemm. Infakkarkom tagħmlu xi ħaġa żgħira għax anke dak iż-żmien tal-nikket u għal 3 ġranet fil-Iżlam. U għal 3 ġranet in-nies ta' madwarhom il-ġirien komunità nibqgħu inżuru dik il-familja għal 3 ġranet saħħa. Aw Malta. Sabiex nagħtuhom kemm jista' jkun appoġġ. Imma u Malta tidħol ġifieri ġieli jagħmluhom fil-obituaries. Il-familja ma tixtieqx tilqa' nies id-dar. Iktar inqata' tassa. Għax ma narajx li b'xi mod vera ma jkollok ħafna nies, forsi, imma ħafna mill-avviżi tinstamma il-familja tixtieq tafżal li tixtieq tara n-nies id-dar. Infakkarkom li qed issegwu l-programm hekk naħsibha jien illum qed diskutu suġġett daqsxejn pjuttost mhux daqshekk feliċi qed diskutu il-funerali miegħi fl-istudju bi pjaċir għandi lil Dorothy Mifsud li hija kummissjonanta tal-funerali, li notar Matthew Aġus, Dr. Matthew Aġus, u kif ukoll għandna l-imam tal-komunità Aħmadija Musulmana Lajk Ahmed Atif. Jidher li għandna xi ħadd fuq linja l-odwa tajba. Naħseb li tanto għajna għaddejjin illi miskin għata il-telefon, jew għata qalbu. Mela, ħaġa illi ħana ġondur fuqek, Dorita. X'inhu maħtiġiet legali relatata mal-oqbra issa? Ġifieri intom kif b'xi mod taslu biex jindifhem x'inhi l-proċedura? Għandna notaru wkoll jista' jispjegana naqra. L-aspett legali ta' intom bħala kummissjonanti. Ġifieri jiena għandna ċaġa żgħira li ma daqqitlix u forsi tikwidan inti. Aħna l-qabar tal-familja inxtara lura fl-1875 u meta wasalna biex nitfnu lill-ommi, illi ommi il-qabar huwa naħa ta' missier bil-kunjom tal-Vella, talbuna niffirmaw 3 firem. Issa jien nafa kont illi liġi kienet tgħidlek illi la darba hija mart missieri biż-żwieġ bil-kuljum awtomatikament tindifen għax martu. Fil-waqt li aħna l-uliet u r-razza kollha bil-dem nindifnu. Però baqgħu jinsistu. Illum ġejna bil-firem. Spjegana naqra. Qabar irridu il-firem minnant il-qraba. Illum
l-uffiċċju ta' ċimiterju, aħna mmorru nagħmlu riċerki ngħidulhom. Ekku. Ngħidu kollhom kollox fil-kompjuter. Tamminu l-qabar, min irid jiffirma, għax qabel kienu ġieli qed jinfetħu jabbużaw jisom, jgħidulek dak il-qabar tagħna. Bla dokumenti? Għalhekk, issa sar minn dejjem kważi kienet li jagħmluha bil-firem, istiktar u iktar, jekk ma jkollhomx il-firem. Pereżempju, kien tannandu, mbagħad inwiret mill-antizzijiet. Kif jintiret il-qabar? Importanti, kif jintiret il-qabar? Qabar jintiret bit-testament normali, fis-sens jekk ma jkollok testament. Ma jkunx imniżżel fit-testament il-qabar. Aħna fit-testmenti mhux dejjem niżlu l-oġġett, fis-sens li aħna niżlu l-eredi, ġifieri jien ħallejt eżempju lill-mara tiegħi. M'hemm bżonn niżżel kull oġġett li għandi, kull ma għandi jien mal-mewt ħajmur għand il-mara. Issa jekk hemm qabar inkluż, automatically ħajmur fuq il-mara. Jiġifieri mhux bil-fors li rridu niżlu oġġetti fit-testament. Issa jekk hemm oġġett partikolari li ħadd ħallih il xi ħadd jgħidulu legat tħalli legat ta' oġġett. Issemmih, imma ġeneralment insemmu l-eredi, jiġifieri il-raġel tħalli l-mara u viċi versa u mbagħad l-tfal. Mela kif qed inti rarissimu jistgħu kien hemm qabar imħalli persuna waħda, jekk da kien hemm missieru x'tara qabar. Ara kux qed naqblu. U għandu 5 ulied. U ma semma xejn, jew ħallihom kollha. Meta l-5. Mela għandek ħadd ma jista' jiġi mill-ulied. 5 isma' għandhom kollha għandhom id-dritt. Għandhom kollha. L-irġiel u n-nisa tagħhom. Għalhekk tagħmel inti il-family tree mbagħad ma' żmien. Le, l-uliet wirtu l-missierum. Issa tittara meta xaħat mill-uliet tiġi nieqes, tittara x'testament għandu jekk ħalla l-mara mbagħad tidħol għas-sem tal-mejjet ir-raġel tagħha. Fil-qabar. Jekk ir-raġel ġie nieqes u ħalla l-mara u r-raġel kellu biċċa mis-sem tal-qabar ħajmur automatically fuq il-mara, fil-mara mekk għandha sem. Is-sem ħajimxi skont it-testament. Jew jekk m'hemmx testament skont il-liġi. Ħalli ninsew l-in-laws. Legalment, qabar xtra owner. Sewa. U għandu 5 titfal. Sewa. U ma kitebx, ġifieri ħallihom werrijiet tal-itfal f'kollu. Il-5 għandhom dritt bil-vini tagħhom. Għandhom 1/5 kull wieħed. Qabar ieħor huma jkunu jridu jindifnu x'hawn min jixtri qabar għalihom bad. Jkunu jridu jindifnu fil-qabar tagħhom. Dik għax ix-xewqa tiegħu, għax kellu qabar tagħhom. Imma dik ħaġa oħra, imma li qed ngħidin issa imma. Ma dak għandhom dritt il-5 li huma eżempju. Imbagħad mela l-5 li huma. Għandhom dritt jindifnu hemm. Kull wieħed kellu 5 titfal daw il-5. Il-5 tagħhom ukoll kellhom dritt. Jekk it-testament ta' tfal jgħid. Firri tara t-testament xejn. Definem mhux hekk. Kollha għandhom id-dritt, kollha mhux dritt, għandhom is-sem, jiġifieri da bħal proprjetà normali, jekk inti għandek proprjetà u waqgħet fuq 5 titfal. U t-tfal kollha mietu u ħallew nies differenti, tagħmel riċerki biex tara min għandu s-sem. Kull min għandu s-sem għandu dritt. Imma, allura ħanaqbdu ġifieri jiena nista' niġi għadha pitata jgħaddu 150 sena u nsib illi inti bil-vina tal-bużbuż nannu kellek dritt tindifen. U ġejt jiena u sibtek tliet fint qabli u jien ma nafx. Jekk għandha dritt għaliex le. Ejwa ma nkunx naf. Ma tkunx taf ma jfissirx li m'għandix dritt. Ta' avukat u ġibni mhux ta' notar issa. Huma għalhekk fl-uffiċċju jgħidulna t-tali jiffirmaw. Huma jkunu jafu mill-uffiċċju taċ-ċimiterju. Min għandu jiffirma. Ekku. U qabel ma ġibilhom daw il-firem mhux ħajinfetaħ. La qabar. Jista' jkunu barra minn Malta. Ukoll. Ejwa, nibatuhom bl-email. U il-prokura probabbilment naħseb hemm jidħol in-notar ħalli kemm il-prokura biex ikun jista' dak li jkun imexxi. Infakkarkom li qed tissegwu l-programm hekk naħsebha jien donnu llum ħallejtuna weħedna, jidher li anke s-suġġett huwa s-soltu ma setuni ċans nitkellem ma' semmija mal-mistednin, imma llum donnu daqsxejn suġġett sensittiv. Xi ħaġa oħra fuq l-oqbra. Qabel tajt xi ħaġa tagħna jien irid biex nappella xi ħaġa importanti qabel ninsa. Li il-persuna mejta għandna biex nagħtu rispett u dinjeta sħiħa. Ħafna drabi nara fit-toro tagħna meta jgħaddi l-funeral ħadd ma jagħtihom tri. Hija vera inħossni diqa ġu qalbi. Ma fimx, ħaġa. Meta hemm funeral għaddej u meta għandhom biex jaqsmu t-tri jew ħadd ma għandu jew nofs funeral. Nofs funeral nappella lil kulħadd li qed jismana li meta naraw jgħaddi funeral ejju għal sekonda jew minuta niqfu kif nagħtu tri lil pereżempju l-ambulenza. Nasib meta persuna tħallina
għandha wkoll dinjeta, għandha wkoll rispett. U jekk għal xi skont ma jieħux ħafna żmien, jekk inħallihom kollha hekk nagħmel jien dejjem. U anki ħafna drabi nies imorru bil-mużika differenti, mużika bil-leħen oli li hemm meta għaddej il-funeral, għandna biex inpoġġu lilna fi situazzjoni tagħhom. Huma issa fi nikke tu aħna indoqu diski ta' differenti. Le, issa huwa mument meta naraw anke jien pereżempju jekk xi darabi nisma' radio l-aħbarijiet pereżempju. Jekk għaddej funeral mill-level nieqef u anke I turn off ir-radio. Għax huwa rispett li għandna biex nagħtu u nappella mill-ġdid lil kulħadd li jismana li meta jaraw il-funeral għamlu minn kollox bi nagħtuhom tri u mhux għal karozza waħda għal funeral sħiħ sabiex jaddu u jmorru. Kienu tagħmel sensu. Jidher li għandna xi ħadd ieħor fuq il-linja l-odwa tajba nsellim lek. L-odwa tajba. Wieħed minn dawk li fi-żmien kelli missieri jien jaħdem dak ix-xogħol ħażabbardu minn kuxwiered. Sewwa. Xi ħaġa li ma semmejtux. Sa issa. Il-povri kif kienu jittieħdu mill-isptar. Aħna, missieri kien jaħdem u jien insomma. Twibet għatta post tal-povri, 60 ta' trabi u kollu insomma, u dawk kull ma kienu jispunu miżmuin għaterra tombra u jaħduhom l-isptar u kienu jitsnuhom għazbis kienu jkunu jafu kuxxija u nuħ, għax kienu jkunu povri. Veru li huma il-kumdità, pero daw in-nies li msiken ngħidilhom jien u ġew dak il-semmità li ma kellhomx min jieħu ħsiebhom bħal ma ġralhom dawk l-erba' tawdex, ġew misħunin ġo tebut kemm dast ħelsu minnhom. U jiena ġifieri kemm kelli 4 snin, 5 snin ma missieri konna naħdmu fil Madonna ta' Żabbat tal-Grazzja. Main Street, illum hemm ħanut. Però dejjem konna anka missieri kien il-kontrattur ta' twibet tal-povri, konna Mount Carmel u sentendi l-isparijiet il-bukklab kienu jiġu ordnati 40-50, illum laqqas għadhom jeżistu. Għax dak iż-żmien imbagħad meta konna nagħmlu tal-xismu tal-povri kien hemm għall-eħ illum inkominċov u kien qataħħom u ġelil l-istat. L-istar jamlu għamuħa. Suzi tempel imma. Le, anzi, għat napprezzaw di l-esperienza. Ħanna millek mistoqsija, sinjur, meta tajt tebut tal-povri, kif xtib injam normali suq meċxi? Porterija, meċxi, laqas bis miksijin minn ġewa. Tebut, isek għandek kaxxa tal-injam. Tibsa barra, u jitsluħ fija, mela, kważi, spera mussana ħaġa, kważi, jisu kif jitfnu l-papa. Għax iktaraw t-tebut tal-papa, jkun sempliċi. Plain. Le, fil-sens. Għalajġek, konna naħdmu dak il-kwalifikazzju ila daħna. Anka ta' trabi, jew ta' trabi li ekonomietu mat-tweli, konna namlu t-wil-verġal. Taf kem huma, taf kem kienu dak iż-żmien, kont forsi tħalla fejt minn dak il-ġeri ta' tebut, mux bħallum, mill-lum eluf, u ta' trabi niftakar 18 bija kienu. Ġifiri, daqt ħagġa kont personali jena, u missieri, għax misqaw ħazzabar, u għabu t-nej. Missieri u babija. Rajt, il-lum tajnu ħara. L-lum infetaħ il-suq. Jien għandek 83, taġi. Alla jbirek, għandek memorju zbieħ. ħana millek mistoqsija. Xina diħir sej li semmita fil-bidu. Ġili smajt xi rakkonti li difnu xi ħadd mbagħad sabuħ il-qam meta kien fetħu l-qabar? Tismaħħom jiena personali le, ma kienu jisemmu xi ħaġa li ikun fil-kamra tal-mejtin. Tifhem, u fil-mina li għu kim mejjet, mux ġifri għaltu jena, għal nkun onest, u kienu jgħidu għax, eċċaqla u reġaqa. Ma forsi straħlada. Jien per eżempju, kont fil-servizz, għamitu 30 sena fil-servizz, meta kont nkun għasta mal-kamra tal-mejtin, anka l-operazzjoni għawdaw li għamlu, l-autopsi, rajt jien,
Kifjem, u anka morna fuq nies li kienu dut ġoddar, għaddu n-porkerija sħiħa dak iż-żmien aħna l-polizija. Għax qabel nofsinhar dal-waqt ħalli forsi ma nagħtawx l-ftit lin-nies. Grazzi ħafna ħabib tal-intervent tiegħek, grazzi ħafna. Meta temlu l-istinhem biex immorru għar-riklami għandi telefonat oħra, l-odwa tajba. Nsellimlek hi. Bonġu. Għandek programm illum interessanti. Ekku, realtà tal-ħajja. Ħadak għaliex interessanti. Għaliex maħna il-kbar niftakru affarijiet illi l-lum madhom isiru. Imma jina issa ngħidlek għaliex imma. Meta konna żgħar aħna anke per eżempju tfajla jew imut it-tifel żgħir bil-kirkara qed insemmi tajfi. L-ewwel kienu jitfnu il-Kennirja. Għandi s-sijiet tiegħi mitfun il-Kennirja. Dak iż-żmien, issa llum m'għadhomx. U meta kienu jmuti tifel żgħir ta' xi 5 snin, anke 3 snin, kulħadd bil-kirkara kienu jmorru n-nies għal-funeral tiegħu. Jiġifieri għal-qudies, kien ikollu tebut abjad, u kulħadd kien imur bil-ġabra u anki aħna ġieli tifel, u jmu kulħadd imur wara dan il-funeral. U hija ħaġa sabiħa ngħidlek għaliex anki għal dawk il-ġenituri li mitilhom dan it-tifel kienu jmut qabel kienu jmutu ħafna tfal. U ma konniex inkunu nafu biex imma insomma illum nagħmlu wedding bracket. Għax dak iż-żmien kien żmien ieħor. Is-soħra u dwar min kien imut. Jiena pereżempju l-ixxu issa. Ħdejna kienu xi ħabiba tagħna u hekk u ħbib tagħna il-ġirien hekk ħbib tagħna. Għana kien jimut, per mutu id-dar, imbagħad iġibulhom it-tebut id-dar, u perestijaw il-koratorju, allora kien jkunu viċin, u konna namlu lejl, morru għandaw il-ħbib tagħna, ngħidu rożarju, dimilixxu issa, tirridem mhux wara l-gwerra ta'. Allura konna morru anke ma' daw imsiken, namlulhom anke wens. Kumpanija Kumpanija, għax hija ħaġa sabiħa hu. Għandu d-dinjità, il-mejjet għandu d-dinjità, kulħadd għandu d-dinjità. U jiena proset għal minn għamel dawk il-funeralità, għaliex le? Mela minn mandu l-ħadd allura, dak mhux proxmu, mhux bħalek u bħali. U di tal-quddis. Dika il-Knisja l-ewwel nett kuljum tagħmel. Jiena m'iniex kontra ta' ġifieri, imma il-Knisja taħseb. Għax allura minn m'għandux flus. Mhux hekk. Ifimni, sinjura. ħajibqa' fil-purgatorju. Naf li inti matur, imma jiena nifhem, nemmen li Alla jqassam. U mela. Alla jqassam, allura m'għandux inkelli sija fqira kienet miskina, kienet mara tal-affarijiet. Mara allura ġifieri dik. Tmur lura fil-kju dik mela ma jsirilux qudies. Ħalwa fil-kju wara l-bib. Jiena nara li l-Knisja tagħmel ħafna. Tajjeb. Il-quddis kollu. Ekku. Sinjura, qed jagħmlu l-istinjar xi timorru għar-riklami. Grazzi ħafna, apprezzajt immens. U tal-li tajt ċans. Grazzi tal-intervent tiegħek għax it-tekniku qed jagħmel l-istinjali biex naħta. Mela nkunu magħkom wara din il-pawża ta' riklami. Nilqakom lura għal programm hekk naħsibha jien flimkien miegħi ta' Novella, illum qegħdin niddiskutu anke kif evolvew il-funerali matul iż-żmien miegħi fl-istudio biex niddiskutu dan is-suġġett. Għandi lil Dorita Mifsud li hija kummissjonanta tal-funerali, lin-nutar Dr. Matthew Aġus kif ukoll lill-imam tal-komunità Aħmadija Musulmana Lajk Ahmed Atif. Intom tistgħu tċemplu magħna fuq telefon 21230 anke tajdunna kif tiftakru il-ritwali funebri ta' meta kontu tfal intom, anke meta kif b'xi mod rajtu t-tibdil, u anke fl-ewwel parti tal-programm rajna kif b'xi mod wieħed anke jipprepara b'mod għal-funerar, rajna li kien hemm tibdil minn żmien għal żmien, smajna anke lilkom is-semmija taqsmu l-esperjenzi tagħkom, però xi ħaġa oħra li qed naraw ukoll tevolvi anke f'pajjiżna hija illi il-funerali qed isiru ċelebrazzjoni. Fil-fatt qed kull darba issir din it-terminoloġija ċelebrazzjoni. Fil-fatt nerġa' ngħidu ntennili meta kont żgħir il-funeral kien ikun verament ċerimonja ta' diqa anke l-bies u anke il-mod, il-tip ta' mużika li kienet iktar ma tkun inti depressed, iktar l-ambjent joħolok. Però llum il-ġurnata mhux nidehmu l-funerali, għamil żmien ta' numru ta' snin ma mhux funerali.
Qabel ma nkomplu diskutu biex naraw kif evolvew, jidher li għandna żewġ telefonati għandhom malajr, għodwa tajba nsellimlek. Jiena? Iva, bonġu. Bonġu. Proset tal-programm. Grazzi. Jiena niftakar il-funerali bil-karrijiet. Orraj, t-tizzar, t-tfal. Niftakar jimissir l-għunnet li t-dar. Fil-1962. Orraj? U mitfin il-meta saru funeral, ridna nistennew jgħaddu l-24 sija. Meta għaddew l-24 sija, morna mbagħad il-familja biex tfinnieħ. Kien isir waqt l-ispallel bil-reffija. Bil-Kirkara kien hawn tbatija kbira, ta' konna nużaw il-kamierja taħt il-knisja u hekk ma jkunx hemm post biżejjed il-knisja l-qadima ta' Santa Marija li kienet għada mux irranġata, għada waqqa, kienet tintuża wkoll ta' jista' ċimiterju. Fil-fatt missieri mitfun hemmhekk Santa Marija qabel ma rranġawha. Daw oqbra ġolart normali. Oqbra tal-knisja, Xubat dik mis bil-Ingliżi bdew naħwa. Il-Kanirja. Okay. Fis-75. Tixna kien għadbatija, missieri mit id-dar. Ir-reffija mid-dar għal-knisja fej saret il-funzjoni tal-aħħar. Bil-mixi? Il-mixi. Min hemmhekk raġel inġar mill-pjazza ta' Birkirkara għal-knisja l-qadima, immaġina ta' jaqsmu l-wiet ta' Birkirkara, jitilgħu dik ir-rampa ta' fuq il-latrina. Ara xi tbatija ta' kien hawn. Niftakar is-solijiet ta' Ġesu Nazzarenu jiġu jieħdu sem bit-tfal tal-istitut, ta'? Dik kont naf li jġibhom tfal. Meta jkien jiġri mewt, ta' konna neqgħu anke ħbabat tal-biet. Bħala parti mill-vistu? Mela, bħala sinjal ta' rispett il-ħbaba kienu jinqelgħu. Di ma kontx nafa. Naf li kienu jagħmlu nofs bieba u faxxa sewdew xi ċof ma nabbieb. Dik iwa, anke l-ħwienet, kienu jagħmlu dik il-faxxa bħala sinjal ta' rispett ta' dik il-persuna illi kienu jafuha. U aħna konna nibsu buttuna sewda. Fil-qmi u fil-dik ma lejn il-buttuna l-ħaq niftakar. Jiena għandi memorji ħafna tajbin ta' dawn. X'nirrakkonta. Il-ħaqthom dawn, il-ħaqthom. Ma kontx ikun hawn mejjeta. Ma kontx nibżammu naraħan gaddar mejjetem. Ma tantx kont nieħu gost narhom, ngħid il-verità. Ma somma, ħanejdlek law. Il-mewt riflessjoni ta'. Iva riflessjoni fil-fatt tal-programm nispera li tkun ta' riflessjoni għal xi nies. Int minint tistgħaddi minnu. Ekku. Hemm il-bniedem iblaħ li ma jipprepara fuħu u jżomm dan il-mument fil-menti tiegħu. U jorbot kollox albuma tad-dinja. Jidher li għandna xi ħadd ieħor sinjor qed napprezza t-telefonata tiegħek, grazzi mill-qalb ta' u napprezza t-telefonati tagħkom kollha. Hello, l-odwa tajba, nsellimlek. Bonġu, nsellimlek ukoll, Mr. Vella. Għandek programm sabiħ. Tano. Ok, Tano. Għandek programm sabiħ ħafna u kull fejn nisimek dem interessanti. Grazzi. Nara kanka f'bejnietna u fi programmi oħrajn. Grazzi mill-qalb. Issa l-ewwel marrit ngħid forsi naqra informazzjoni mhux kulħadd jafa. Il-liġi ta' irrid ikollok 24 tkun ilek 24 sena mejjed. 24 sija. 24 sija mejjed biex jitfnuk, dik ħarġet. Din smajta minn għand Viktor Ross fuq il-programm bejnietna. Meta qatlu għax dak inħal forka, Nino Xkora. Dak jaħsbu li kien għadu ħaj. Meta indifen, l-istorja tajt, smajta minn għand Mr. Ross. Għax meta fetħu l-qabar sabuħ kokka fil-qabar jgħidu. Jiena smajta minn għandu li dan kienu jħodu for granted li once li tinżel inti rasek id-dur 180, il-koston okaw id-dur 180, once id-dur 180 inti tkun mejjed. Però kien hemm xi professur li darba kellu tfajla, jiġifieri taħt il-dina tiegħu, fil-mediċina tiegħu, li dina weqet, rasa daret vera hekk u ma mititx. U bekk jgħidu li dak seta' ndifen ħaj,
Seta, mux bil-fors. Jina ek smajta minna. Ekku. Jina niftakar l-ommi tajda di. Ġifiri ommi ta' 9 sena. Smajta minn għandu. Dijem tajt li dinu xkora indifen ħaj. Imma peress li ma konx ċert, u għaddi minn ċert ġifir ħatmu ċert fuq, allura si ħallejta. Pero diki l-istorja, għatajt inti veru nikonfermalek li nismajta u koll. Anzi napprezza. Grazzi sinjura tal-interventi għak, grazzi ħafna. Xtaqt insemmi xi ħaġa. Proġetturi ta' tfin ħalli anka n-nies ikunu jafu eżattament xtajt il-liġi, meta tista' tiftaħ qabar, meta tista' tpoġġi tabut fuq tabut, wara sena sentej, eċetera. U meta nista' nitfaw il-persuna il-fdal tagħha f'kaxxa biex tibqa' fil-qabar, x'inhi l-proċedura? Il-liġi qiegħda li meta inti titfen tabut, titfen tabut fuq tabut. Titgħaddi sena. Tajjeb. Ġifieri mela sar funeral qabel, tfinna l xi ħaġa jista' jerġa' jinfetaħ qabar wara sena. Wara sena, meta tagħmel tabut fuq tabut u tagħlaq bix-xorok. Tabut Għax inti jkollok bis-solari l-qabar. Ma oqbra li huma bla solari. Issa meta jkun bla solari u inti titfen illum, titgħaddi sena minn fuq minn dik il-ġurnata li tkun tfint. Ekku. U mbagħad taġa tista' titfen. Biex tnaddaf mejjed għaw tabut taqla mejjed minn ġol qabar, titgħaddi sentej il-liġi qiegħda. U mbagħad titfgħu ġo kaxxa. Apposta. U jinżel taħt. Kol qabar għandhom il-fellira taħt biex nħallu eżatt, nħallu ħallada. Ma ta' kemm joqogħdu ġo fiha dik? L-antiki ma tantx joqogħdu għalhekk ġieli nagħmluhom ġo l-ixkejja biex ma għax il-kaxxi jkunu akbar jew ma jaħlu. Min jieħu ħsiebhom daw intom ukoll titlu fiha. Kollox aħna nagħmluhom ir-riċerki u kollox, u mbagħad nafżaw id-deffien għax kull ċimiterju għandu deffin tiegħu. Sewwa. U parlem dolorat għandhom id-deffina tagħhom. Sewwa. U kull raħar għandu deffin jieħu ħsibu. U mbagħad nafżawhom, u mbagħad jew ix-xewqa tal-familja min ikun irid jiġi jara. Ejwa, ssib. Biex waqt li qed jaqalgħu. Biex ikunu ċerti. Jew hawn min iħalli fidejna u mbagħad nagħmluha eżempju kif il-funara jkun flaxija wara f'sinar. Dil-proċedura nagħmluha fil-għodu. U jekk il-funera ħajt fil-għodu nagħmluha ġurnata qabel. Min dejjem ma jkunx. Mela, għax importanti. Mela inti ġejt mqabda minn familjari biex titfen xi ħadd. Aħna ħansaqsuhom jekk il-qabar mhux vojt fih xmejtin. Tinforma lil min hemm fil-qabar. Insaqsu huma jgħidulok, pereżempju indifen sentejn ilu xi ħadd. Dak li meta jkun indifen sentejn ilu xi ħadd mhux ħadd naddaf. Illum idumu anke sentejn u nofs isibuhom li jgħodhom naqas sħaħ. Eżatt. Imma inti jekk qiegħda liġi tista' tiftaħ il-qabar tnaddaf sentejn. Mbagħad. Jekk ikollhom xi 4 mejtin fuq xulxin. Għal għandek tħallihom hemm imbagħad tiġi jinqalgħu it-tfin u ma jsibux fejn. Imma il-raba. Dejjem naddaf. Imma l-raba ta' dawk li erba' qed issemmi. Tafżaħħu. Ikunu jafu l-raba tagħhom. Tal-familja jkunu jafu minn hemm mitfuni. Mhux bil-fors mhux bil-fors, hekk kif qed ngħidu kien hemm qabar. Illi kulħadd għandu dritt li jitfen. U kulħadd ikollu dokumentazzjoni, jiena kelli każ tal-familja ta' ġifieri morna biex naqal nitfnu ċatu nsib 6 twiebet fuq xulxin. Kelli nġuri. Minn huma? Jiena imma jiġu mill-bord. Imma kelli noqgħod niġri jiena bil-karta biex jiffirmaw li. Jiena ma xina jinteressani. U għandek lob taf saħħhom. Ħadd ma jieħu. U titfirma le biex taqla tabut. Eżatt, anke mela biex isir it-tindif. Mant il-werrieta. Biex tnaddaf qabad titilfirem ukoll. Intu karta. Imma ta' kull persuna li hemm għax importanti. Mela fil-kastana jiena jien kellna 6, rid naqla 6 twiebet biex tfinna l-waħda. Eżatt. Mela, kelli niġbor il-firem jien ta' kull persuna relativ tagħhom. Eżatt. Għax inti ħadd ma jieħu gost taqbad. Taqla l-xi ħadd u ma tafżaħħomx. Għażiż għalik. Eżatt, titgħidilhom. Titafżaħħom. U taraq ma jiġux, ikunu preżenti ħajaraw. Ekku. Hemm min jiġu hemm ma jiġix. Kif dik il-proċedura. Ejwa, dik il-proċedura. Tieħu ħsieb il-kummissjonant, kollox. Hemm il-formuli apposta. Mela kollox intuhom dawn u mingħajrhom ma nistgħux jinfetaħ il-qabar. Imam, ħandaħlek intom f'każijiet bħal daw. Fakkarna qabel kif issir id-difna li hija differenti inti hija ta' interess għall-pubbliku x'inti għatli. Kif issir id-difna tagħkom fir-ritwal Musulman? Hemm tnejn li meta nagħmlu l-qabar imbagħad persuna minajr tabut inpoġġu fil-ġemb tal-qabar għax hemm ħofra imbagħad hemm ħofra ma' ġemb l-isfel. U imbagħad inneħu persuna fi dik il-ġemb imbagħad nqallgħu minn qudiema imbagħad narmew xi trab u
nimlew il-qabar. Jo illum il-ġurnata wkoll jagħmlu bħal tabut, jipoġġu tabut, ħofra u f'hemm tabut imbagħad nimlew. Ħafna drabi issa m'għandix ħafna informazzjoni jekk hemm bżonn biex niftħu qabar għal persuna oħra għax fil-pajjiżi Musulmani sal-lum naħseb għax Malta hija każ partikolari għax m'għandix spazju fim. Iva, hawnhekk nitkellmu fuq ħafna affarijiet li huma minħabba il-ċokon tagħna. Imma fil-pajjiżi oħrajn ma nsibux li hemm bżonn. Imma jekk hemm bżonn fil-qabar jistgħu jiddifnu iktar mill persuna waħda. Nagħtik eżempju għax fil-battalja ngħidu Uhud fi żmien tal-Profeta Muhammad paċi tkun miegħu mitu ħafna Musulmani fi dik il-gwerra u ħafna kienu jiddifnu fl-istess qabar. U għalhekk dak huwa jista' jkun jekk hemm bżonn iva jista' jkun. Nilqakom għall-aħħar parti tal-programm hekk naħsibha jien flimkien miegħi ta' novella llum għandi lil Dorita Mifsud, kummissjonant tal-funerali, il-notar Dr. Matthew Aġus kif ukoll lill-imam tal-Komunità Ahmadija Musulmana lil Attif Ahmed Lajk Atif kif ixtulek. Lajk Ahmed Atif għax għadni daqsxejn puzzled kif jgħidu f'suġġetti bħal dawn. Mela jidher li għandna xi ħadd ieħor fuq it-telefon qed niddiskutu kif evolvu anka il-proċessi tal-funerali f'pajjiżna flimkien anka ritwali differenti bħalma huwa dak tal-Musulmani. Lodwa tajba nsellimlek. Hello, nsellimlek. Proġett ta' programm interessanti ħafna. Grazzi ħafna. Jiena qed tgħid lill-mara, ilha tgħid fil-għax li kemm il-darba. Dak iż-żmien meta kienu jaħduhom bil-żwiemel. All right? Qed tifhimni? Iva mela qed nisimgħuk. Kienu jaħduhom bil-żwiemel u kien wieħed minn taslima għedin stedin bej il-qabar bieħ, il-kuċċir bida jisma fuq wara xaħat iħabbatlu. Fit-tabut. Fuq il-tabut. Il-servi il-tabut. Iħabbatlu. U għabda kuċċir għadem xaħat iħabbat fuq wara. Wafqu u jisibu bniedem kien għadu ħaj, fetħu il-tabut u kien għadu ħaj. U dan baqa ħaj żmien u men taslima dan, forsi xaħat tabli ċempen. Min taslima dan, najdek minn fejn, tiftakar mara, mara tiegħi minn taslima. Umbat ġifja ħarġuħu dan, żamm ħaj żmien, dan imma miskin bella, naħseb ħarġa żmien naħseb li miet. Ma hemm nies li jiftakru fija din, mara tiegħi għandha ejtillu rasi. Grazzi tal-iqsam din l-istorja magħna, grazzi ħafna. Grazzi Sinjur, grazzi ħafna. Huma possibiltajiet, ovvjament hemm dik la tkun mejjed fuq il-magni li xi kultant anke minn kif koma wara 20 sena raġiġi ma kienx hemm mewt imma tarġa' tiġi f'sensi wara 20 sena li tkun fuq il-magni. Lodwa tajba nsellimlek. Lili please. Iva, lodwa tajba, merħba fil-programm. Lodwa tajba. Jekk jogħġbok nixtieq insaqsi lin-nutar. Nutar, jekk jogħġbok, meta jkun hawn familja u jkollha 4 tfal. U il-mut il-missier għax kien xtara qabar. Issa, l-għan il-missier ma kellux testament. Sewa. Issa, u diġà indifnu 3 ulidu ġodda l-qabar. Issa jiena nixtieq l-ewwel mistoqsija. It-tfal tiegħu li huma miż-żewġin in-nisa tagħhom dawk irrid ikollhom xi karta biex meta jmutu jindifnu f'dal-qabar ta' missier żewġhom. Dik number 1. Issa, it-tieni mistoqsija hija di. Meta inti ma jkollokx fejn tindifen u da żmien hawn ħafna oqbra ta' komunikattiv. Sorry, għax ġiet Komuni. Ikun ta' knisja. Okay, ikun tal-knisja. Ikun ħafna tal-komunità. Iva, issa, meta inti tassoċja fih u tagħti donation ġifieri biex tindifen fiha ta' pitada. Issa, inti min tmur biex il-ġat mill-ġenituri jew inti stess tindifena da pitada
tal-dan, tal-Knisja. Mux għant il-parroċċa. Ej, tmuri li titik irċevuta biex turi inti għada pitada min imut il-kommissjonant tajdlu dajrit jindifer ta' Santa Marija, per eżempju, għal semmijek. Issa, it-tielet waħda meta ikun hemm id-deffina, dawk inti tisittihom xi ħaġa tal-flus bonarjament jew edha fil-liġi. Nixtieqek tajli dak tlieta kjoġbok. Grazzi ħafna, ħalli notar, hu nota, ħalli nħodu telefonati biex ma ħallihomx fuq linja, hu nota u daqshekk telefonati, talix qed jagħmlu l-sinjal. Mela, l-aħħar telefonata l-odwa tajba nsellimlek. Hello, nsellimlek Tano. Bonġuħi. Nsellimlek u nsellim il-Leman. Nixtieq nibda bi 3 punti. Mela, il-bira ħarajna fl-aħbarijiet dawk l-4 li ndifnu li ħadet il-parroċċa Steve Sawdex. Sewwa. Qabel dak kien jissejħu eremita u kien responsabbli l-istat. Meta xi ħadd dak iż-żmien jiena llum għandi 72 sena u ma kontx nitlef funeral għax kont jien biss kont immur magħhom il-mejtin il-belt San Dominku. Il-gvern kien jagħmilhom forma kaxxa qisha ta' triplejn. Tifhem mitwa gvern kien responsabbli. Issa, it-tieni punt. Smajt il-Leman jgħid li meta jindifnu l-Musulmani jagħmluhom l-aġenda. Hija 100%, però ma smajtux jgħid il-Leman li kien jagħmluhom l-aġenda il għaliex huma kienu jemnu li dawn huma reqdin u kienu jagħmluhom l-ikel mal-ġemb għax jaħsbu li dan għandu triq twila. It-tielet punt huwa minn dak il-ismin li meta talla u jgħidu l-indifen ħaj, minn dikinhar min imut bdew jimlewlu ħal u bit-tajjar ippakjat. U nifteħ bit-tajjar ukoll. Però jien niftakar ukoll kienu jidilkom bil-balsmu bħal meta għamlu lil Kristu. Nirringrazzjak Tano, okej, u proċess tal-programm. Grazzi. Ma tagħmilx sensi biex ikun ċert li le immaġin inti mela ħallok 24 sija biex hekk fil-każ tkun għadek ħajtqum. Imma jagħmlulek ħalqek bit-tajjar u hekk tkun ħatmut. Skużawni ma xi ħaġa umoristika. Ħalli wieġeb in-notar u mbagħad mela 3 mistoqsijiet. 3 mistoqsijiet, fil-verità l-ewwel waħda li għandek. Iktar fija maħħa bħala notar, legalment Dorita. Għax naħseb Dorita tista' iktar. Fuq l-ewwel waħda, jekk persuna kif qalet is-senjura il-missier xtara qabar u xtraħ fi żwieġ, firġa' hemm hemmhekk li n-nofs huwa tal-mara nofs tar-raġel. Issa jekk fit-testmenti tagħhom jew ma kellhomx testment u irtu tfal. It-tfal għandhom is-sem. Jekk il-nisa tagħhom jew it-tfal tagħhom għandhom sem, tittara x'kellhom fit-testment it-tfal tagħhom. Jiġifieri wieħed mit-tfal ħalla lil mara u l-tfal, dak bla dubju li għandhom sem missierhom. Jiġifieri wieħed irid jagħmel family tree meta l-affarijiet jiġu aktar komplessi u qabar kun antik u dejjem jiżdiedu n-nies. Imma jekk qabar nixtara milux u interet mit-tfal u xatt mit-tfal ġinies u ħalla l-mara u t-tfal. Għandhom sem li wirtu jiġifieri hemmhekk titlaq. Qabel ma twieġeb Dorita, mistoqsija supplementari fejn tidħol taf li intilhom hawn il-koabitazzjoni, jgħixu nies flimkien, eċetera. Jekk wieħed mill-ulied għandu l-partner tiegħu, però m'hemm xejn miktub legali fis-sens li hemm komunjoni hemm civil union, m'hemmx. Jekk hu fit-testament da wieħed mill-ulied jikteb illi ħalla sem tiegħu lil-ħabiba, dik għandha dritt daqshom tindifenem? Għalix li, għanda sem... Għalla vorja mux martu, għalla vorja mux... Jek jena ġuvni, nixtina għalli xaħat estern. Ekku, nista... Għanda għabar, dak weret sem li għandi jena. Imma jkun jista jindifend meta tajt etħalli sem. Jista jindifend, għax għandu sem dak il-qabar. Tajib, importanti dik. Dorita, il-mistoqsija ta' tisemi għalet kif tal-Knisja u dokumentazzjoni, ċertifikat, meta titmur xi tħallas donazzjoni l-Knisja. ċertu knejjes illum għandhom il-qabra tagħhom. Su qabar komuni ma tal-Knisja. Kollhom xi 6 qabra biex ikunu da. Il-biċċa kbira jkunu miktubin għand il-kappillan jew l-arċipriet. Dak iż-żmien kienu jinkitbu nies jinkitbu jagħtu donation u jinkitbu fihom biex ikunu meta jiġu naqsin imbagħad jindifnu fihom. Illum tista' ukoll jekk
toqgħod hemm u tixtieq turi x-xewqa li tixtieq tindifen dak tal-komunità b'eżempju tal-Furjana, dak għandha tal-Fratelli. Eżatt. Għaw ħafna knijiet illum għandhom hekk. Jixtiequ dan immorru kif jiġi nieqes huma tal-familja kellmu lilna, aħna mmor inċemplu l-kappellan, ftehmu mal-kappellan jagħmilhom permess inħallsu donation dik tkun tagħhom tal-Knisja li jew qed itik il-permess indifhem fit-tal-qabar tiegħu. Proset. U aħna ntuhom l-ċivuta. U jkunu jistgħu jindifnu hemmhekk. U mbagħad meta jiġu żmien biex jinqalgħu il-kappellan jabżaħħu. U rigward kell oħra fuq it-tips. It-tips tal-tips. Meta qegħdin bħal aħna dejjem kull ċimeta tal-ħura għandhom prezz għalihom ta' difna. Fiċ-ċimeta tal-Addolorata intu it-tfin qiegħed kemm ittihom tips, intuhom xi ħaġa aħna tal-deffina. Il-kommissjonant. Il-kommissjonant għalla id-deffina intuhom. Inti titfgħu fuq il-kont. Eżatt. Imma jekk ġieli ssib. Tips minn għandi. Tittijom xi ħaġa. Għax u t-tfin qiegħed b'xejn. U le, ma d-difna qiegħda b'xejn għad-Dolorata. Tal-irħura qiegħda bil-flus. Imma għaw issib minn familjari ikunu jridu tuhom xi ħaġa huma żejda. Anke qassisin li qassujtuhom le mela. Inkompli fuq dan il-suġġett, it-tema. Ġieli nintaqgħu ma' kuntratti fejn xi ħadd jagħti d-dritt ta' sepoltura. Tfisser? Jiġifieri li xi ħadd jagħti d-dritt li jindifen fil-qabar tat-tali ġifieri, ma jfieri xi ħadd m'għandux sem. U jingħata da dritt ta' sepoltura li jista' jindifen. Fit-testament jew ikun miktub. Le anke kuntratti, fieri. Sir kuntratt. Sir kuntratt fejn jien għandi l-qabar u jiena intik id-dritt ta' sepoltura ġifieri nħallik tindifen fil-qabar tiegħek. Tista' ssir ukoll. Tista' ssir ukoll. Ma tantx għadha ssir imma xi ħaġa li ntaqgħu magħha wkoll. Qabel ma mmur għal xi ħaġa fejn tidħol il-kremazzjoni ma xtaqx li nispiċċa l-programm mingħajr ma nitkellem fuq kremazzjoni. L-importanza tal-ċertifikat tal-mewt u mbagħad naqgħod magħha l-obbligi familjari ta' kif jiġu notifikati li kien hemm mewt. Iċ-ċertifikat tal-mewt uffiċjali tnejdu tal-istat joħroġ jisu 3 ġimgħat xahar minn meta jiġu notifikat mill-familjari l-identità biex niftehmu. Importanti ċertifikat tal-mewt għax huwa uffiċjalment l-eluq tal-persuna u ovvjament imbagħad ftuħ għal affarijiet oħrajn minn dak il-proċess. Jiġifieri jgħidulu rito de passaggio meta xi ħadd twieled għandu l-birth certificate, iż-żwieġ hemm il-marriage u l-mewt hemm il-ċertifikat tal-mewt. Ovvjament x'inhu mbagħad joħroġ ċertifikat tal-mewt uffiċjali wieħed irid iqabbad in-notar tal-fiduċja tiegħu biex jibda r-riċerki testamentari. Min-notar ħajfittex jekk kienx hemm testament, jagħmel żewġ tfittxija ġewwa il-Public Registry, Reġistru Pubbliku u ġewwa l-qorti biex jara kienx hemm testamenti. X'inhu mbagħad ikollu l-aħħar testament li ġeneralment ikun qed jirrevoka qed iħassar it-testament ta' qabel ħa jiċċertifika li mkien l-aħħar testament allura fuq dak irid jimxi. Ħajġib il-kopja tat-testament, ħajlaqa l-qraba jew il-werrieta u ħajfihem l-aħħar testament x'ħalla. Minn hemmhekk imbagħad irid isir id-denunzja llum ngħidu la causa mortis sabiex jiġi ddikjarat l-immobbli, jiġifieri l-bini quddiem notar u jitħallas taxxa fejn hemm dovut taxxa u jingħalaq il-proċess mal-eluq tal-kawża mortis mad-denunzja jiġifieri kuntratt quddiem notar fejn jiġu ddikjarati l-immobbli, il-bini quddiem notar. U jinħarġu ovvjament il-flus li kien hemm fil-banek. U hemmhekk jibda l-ġlied. Sfortunatament iva, kien hemm ġlied. Mamma mia. Il-kremazzjoni, Dorothy, spiegħana naqrek fuq situazzjoni f'pajjiżna x'inhi tal-kremazzjoni fejn min ikollu din ix-xewqa kif jagħtwa. Ejja, mela, llum l-għażla. Jew min jixtieq jindifen fil-qabar jew ngħidulhom għall-cremation. Jew nkella biex nagħti ġismi biex jistudjaw fuq, irid inħallija fit-testmenti, kux Università. Dik xi ħaġa li ntqajt magħha waqt ix-xogħol tiegħi, ġieli kien hemm xi ħadd li ħalli s-salma tiegħu l-Università Malta għall-riċerka. Għar-riċerka. Salma jiġifieri l-ġisem biex huma jirriċerkaw fuqu. Ovvjament jien dejjem ngħidilhom importanti tafżaw lill-eredi din il-kundizzjoni meta inti ħajja. Għadek ħajt it-tinforma. Għax hekk da ma tinforma l-ħadd u tiġi mitfuna ġerment il-persuna ħajsnuh. Mbagħad kien hemm problema wara, fieri dejjem tihom parir dejjem daw jinformaw l-eredi il-werrieta rigwardi l-kundizzjoni tas-salma biex. Il-kremazzjoni bħalissa qed issir għalija. Xi jfisser da? X'inhi l-proċedura? Iktar xogħol
għal tal-familja. Issir funeral normali, għax mill-isptar noħduh għal-qoddisa, u mill-qoddisa naġa noħduh Mater Dei, l-isptar kam tal-mejtin. Minni għam nifqu namlu ċertifikati rigward sanità, ambasċata tal-Italja. Proċeduri ħafna paperwork. Jistu najdu li jitsu bħal plastik biex namluħ għal-mejjet, għax modux jitmur iż-zingu, l-isqallija, un bat namluħ it-tebut, un bat namlu kaveri uħor biex ikun jista' jisifer barra, għax inti tittattieħ tebut. Tidħol is-sanità, ħafna permessi u ċetra. Eżatt, un bat skarieċ għal tal-familja msieken. U ma jitilaw u kol. Mux dejjem, għaw min juri xew għal irritimur, ħajara bajneħ, u jinżellu n-nabidu, għaw min ħalli fidejna. No nitla jiena, dan, unti jilom fidejo. Għaw Malta fej wasanna fej? Għaw Malta smajt li bħalissa ħarġu l-permessi, kil-bambini li forsi maddumx ma tibda timbena. Għaw Malta u kol. Tifrankalom niktar u iktar skarieċ u għodu jmorru barra minn Malta. Għax jisiraw Malta. Ekku, hija xi ħaġa illi ta' trauma wkoll. Xi ħaġa li nixtieq nibda naraw Malta. Ħalli bdejna ftit. Illi wara l-funeral nagħmlu bibita. Għadna ma bdix tidħol, eżempju, jiena niftakar li wara l-funeral Tommi morna niklu. L-aħwa, l-kuġini, ġifieri, ma tax konna mejtin bil-ġuħ. Skinna xejn. U morna jien kont nara xi ħaġa ma tagħmilx sens għalija, imma mbagħad irrealizzajt fl-aħħar mill-aħħar minħallina rispett fil-ħajja. Tiċċelebra ħajja, rispett fil-ħajja dik. Ekku, ġifieri naħseb li wasal iż-żmien. Jintaqgħu wara. Aw Malta m'għandniex funeral homes u x'hekk. Le. Ġifieri se probabbilment ikun hawn dawn tal-kremazzjoni naħseb. Trid ikollok post kbir. Apposta. Sabiħa, ta' xina toġobni. Rajt barra minn Malta, u Tara sabiħa, tkun armatek, bil-kappella b'kollox ikollok. Ikollok u tista' u daw għannis. Aw Malta. Għax ta' barra differenti minn Malta. Ta' barra meta jmut l-isptar. Mbagħad joħduhom hemmhekk u jsir kollox hemm. U anke jollu eżatt, jagħmluhom il-make-up, it-tebut jinfetaħ. Jkollhom ċans in-nies jaraw. Kollhom il-ħin tagħhom. Isbaħek, u Malta. Aw Malta jisek l-żanti tagħna l-isptar. Mux jek sabiħa di oħra ħan nitfa botta l-ħafna nis, u ma nideċ nitfaħħad il-botta. Mela inti tkun ilek ma tara dak li kunx 20 sena. Għat ma sibtħin sija biex tmur taraħ, jew l-isptar, jew taraħ fejqija biex tajdu hello, jiġi minnek tara. Ma mbagħad tuħu l-lif, bitiġi sija l-funeral. Rispett fil-ħajja. U ma taraħx, inti tkun ma tara l-tebut. Jiġifieri ħafna drabi, xumbat il-nis tal-viċini morru għad-difna. Għadhom jiftħuħ it-tebutek fl-aħħar naqra. Mela. Mhux kont il-marda dik jekk tiftħu jew le. Ma teffettwax. Jekk il-xewqa tal-familja jkunu jridu jiftħuh biex jarawhom qabel ma jindifnu iva. Għaliex li ma taqtalhomx qalbhom. U hemm xi spjega di osservajta. It-tebut jidħol biex jindifend. Jidħol. Aw Malta. Ir-ras il-qudiem l-ewwel. Is-si. Għawdex bil-kontra. Għawdex bil-kontra. Għawdex tar-ras. Hemm xi spjega? Ekk, dal-użanza tagħhom. Lawdex bil-kontra. Għax fil-fatt inti fataħ it-tebut ta' Malta, inti tkun tara il-kontlarju tara il-mejjed biex tara faċċata tiegħek. Mhux hemm spjega bħalma jsir il-quddies jħares jkun xi fies, għax inti meta qed osservajt, insomma osservajt, inti meta jidħol it-tebut, ikun qed iħares lejn l-artal. Eżatt. Il-mejjed. Tara assis differenti. Tajmut assis. Assisin bil-kontra. Ara ma nafix di ġdida. Bil-kontra tagħna ngħidu la jiena rasu għal-barra li jibib tal-Knisja. Jitpoġġa assis. Xaġa interessanti. Ħanibdew nagħlqu mela. Jiena informajt ukoll it-tekniku biex jekk jista' jkun ippreparana kanzunetta partikolari biex niddedikawha lil familjari iktar mill-mejtin, però hija song li ġib li memories bi, qed nirreferi għal Goodbye My Life Goodbye ta' Demis Rousseau illi konvint li anka ħaġib ukoll memorial raba ta' ħafna nies. Jiena nixtieq nirringrazzja lilkom li kontu magħna permezz ta' dan il-programm illi minkejja illi ma kienx suġġetti li forsi huwa sabiħ ħasibt fil-għodu, però rridu nifaċċaw ir-realtà tal-ħajja, il-proċess tal-mewt huwa parti mill-ħajja tagħna, importanti ma norbtu xejn ma' qalbna. Però laqdin hawnhekk irid nibqgħu għaddejjin, ġifieri minkejja jkollna l-mewt importanti iva, il-mewt ġiet ommi kienet tajt għal jaħfrilha il-ħaj mal-ħaj u l-mejjed mal-mejjed u il-mewt kif kienet tajda mamma mija
il-mejjet mal-mejjet u l-ħaj fuq l-mwejjet xi ħaġa hekk. Speċi titilħaj tibqa' għaddejja mhux faċli, jiena se nitkellem mill-esperjenza tiegħi, però naħseb tiġi enerġija minn barra pożittiva li tħallik tibqa' għaddej bil-ħajja. Grazzi il-protagonisti li kelli miegħi llum, kelli lil Dorita Mifsud li hija kummissjonanta tal-funerali, kelli l-notar Dr. Matthew Aġus, kif ukoll lill-imam tal-Komunità Ħmadija Musulmana Lajk Ahmed Adif. Jiena minna ħatijaj ma fadalli xejn li ringrazzjakom tal-li kontu manu, kalla jrid nagħmel appuntament ieħor għal bħallum 8 ijiem. Nixtieq nawguralkom il-kumplament ta' smieħ tajjeb.